Moonfall, The Rare Lunar Legacy, hija wirja fiċ-ċentru interattiv ta' xjenza Esplora li tqarreb il-viżitaturi lejn l-istorja tal-qamar. Toffri wkoll opportunità unika biex il-pubbliku jesplora meteorita lunari rari. Fej għandna biċċa mill-qamar, iva biċċa mill-qamar, għandna 2 kilo ta' meteorita li ġejja mill-qamar fej qegħdin nesebixxuha hawnhekk ġewwa l-Esplora, nistieden il-familji u tfal jiġu jaraw din l-eżibizzjoni unika u rari. Fid-dinja jeżistu biss 360 kampjun magħruf ta' din it-tip ta' meteorita. Permezz tal-wirja Moonfall, The Rare Lunar Legacy, tinfetaħ tieqa fuq ir-rabta xjentifika li teżisti bejn id-dinja u l-qamar. Fil-ftuħ tal-wirja, segretarju parlamentari għaż-żgħażagħ riċerka u l-innovazzjoni Keith Azzopardi-Tanti qal li rwol ta' wirjiet bħal dawn huma biex jgħinu fil-promozzjoni ta' xjenza u l-innovazzjoni f'Malta u jaspiraw aktar żgħażagħ jesploraw karrieri fi xjenza u t-teknoloġija. Il-wirja tibqa' miftuħa sal-4 ta' Marzu.